Il-konferenza tal-mexxejja tal-pajjiżi tal-Commonwealth li se ssir f'Novembru hija waħda li tinvolvi ħafna xogħol. Dan wassal biex fl-aħħar xhur iċ-CHOGM Task Force ħarġet sejħa l-applikazzjonijiet biex persuni bħiliet differenti involvu ruhom f'dan l-avveniment importanti. Sejħa li ħarġet kemm fis-settur pubbliku anke f'dak privat. Il-ħaddiema tas-servizz pubbliku kienu fost dawk li l-iktar urew interess f'dan l-akbar avveniment li se jsir f'pajjiżna din is-sena. Il-kap ta' Task Force Phyllis Muscat spjegat kif madwar 70% tal-applikazzjonijiet ġew miċ-ċivil. Dik xi ħaġa pożittiva ħafna. Turi li n-nies fiċ-ċivil irridu jkunu parti jipparteċipaw f'xi ħaġa li ħassir f'livell nazzjonali u li tinvolvi nies minn kull sfera tas-soċjetà. Il-persuni magħżula se jkunu assenjati ruoli differenti u s-sem tagħhom se jiddetermina s-suċċess tal-avveniment. L-avveniment li huwa globali jiġu heads of government u delegazzjonijiet minn 53 pajjiż tal-Commonwealth, plus hekk hemm avvenimenti oħra matul dik il-ġimgħa. Jiġifieri iktar ma jkollna parteċipazzjoni tan-nies u involviment, iktar hemm ċans li jkun suċċess. Min barra l-laqgħa tal-kapijiet tal-pajjiżi membri ser ikun hemm ukoll 4 forums: il-Business Forum, il-Youth Forum u l-People's Forum. Dawn huma forums li jattiraw bosta nies lejn pajjiżna. Għall-ewwel darba din is-sena se jkun hemm ukoll forum għan-nisa. Aħna l-idea tagħna kienet li nagħmlu platform fejn in-nisa jkunu jistgħu jiddiskutu u janalizzaw is-sitwazzjoni kemm ta' gender fejn jidħlu issues ta' gender, kif ukoll iktar u iktar ta' fejn opportunitajiet għan-nisa. Għal dawk interessati Task Force ta' CHOGM għadet tilqa l-applikazzjonijiet biex japplika u wieħed jista' jżur is-sit elettroniku chogm2015.mt.